ta' xitwa ġewwa Betlem, f'kesħa kbira f'armiftu, daħlet u wildet jiben, qalbi l-bejjem li saħlu. Diklom f'qajra Marija u Ġesu dik it-tarbija. Huwa ġie mis-sema fostna, ħalla l-kobor ħalla il-ġid, fil-faqar fid-batija, rrit jinħed bal-aqwa sid. Qalbi l-foqra u li misejknin, magħhom kien Ġesu ħanin. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu tkun ma'kom il-koll. Indi noffru dan is-sagrifiċċju tal-Quddiesa għar-Ruħ Ġiġi Ħili u l-familjari tal-mejtin tal-familja Ħili. Ħuti ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb għal dawn il-misteri qaddisa. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla li tista' kollox, int li ma tidirx, battilna id-dawl tiegħek u keċċejt id-dlamijiet tad-dinja. Ixħed fuqna ħarsa ta' sliem biex nagħtu t-tifħir xieraq li twelid tal-għaġeb ta' ibnek il-waħdini Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qarim mill-ewwel ittra ta' San Ġwan Apostlu. Eżis, b'dan nafu li narfu l-Ġesu, jekk inżommu l-kmandamenti tiegħu. Min jgħid jiena naf u ma jżommx il-kmandamenti tiegħu u giddieb, u l-verità mhijiex feh. Iżda kull min iżomm il-kelma tiegħu fehem tassew l-imħabba ta' Alla fil-milja tagħha. B'dan narfu li aħna feh. Min jgħid li qiegħed jagħmar feh, jeħtieġ li hu jgħix kifex hu stess. Eżis, minix nikdbilkom xi kmandament ġdid, imma kmandament qadim li kellkom sa mill-bidu. Il-kmandament il-qadim hija l-kelma li intom smajtu. Madanakollu l-kmandament ġdid qiegħed nikdbilkom għas-seħħ tas-sew fi Kristu u fikom, għax id-dlam għadda u d-dawl tas-sew ġa qiegħed jiddi. Min jgħid li qiegħed fid-dawl u jobot il-ħoħ għadu fid-dlam sa issa. Min il-ħobb il-ħoħ jagħmar fid-dawl u feħma hemm ebda tfixkil. Iżda min jobot il-ħoħ jinsab fid-dlam, jimxi fid-dlam u ma jafx fejn isejjer għax id-dlam hemm ilu għajneh. Il-kelma tal-mulej. Ħajjifirħu s-smewiet u titenna l-art. Għannu lil-mulej għanja ġdida, għannu lil-mulej fl-art kollha, għannu lil-mulej birku ismu. Ħajjifirħu s-smewiet u titenna l-art. Ħabbru min juma l-ieħor is-salvazzjoni tiegħu. Xandru fost il-ġnus is-seb tiegħu, fost il-popli kollha l-eġibijiet tiegħu. Ħajjifirħu s-smewiet u titenna l-art. Jahwe hu li jagħmel is-smewiet, ġmielu seb huma qudiemu, qawwa u sbieħija fis-santwarju tiegħu. Bil-wifqa.
Alleluja. Alleluja. Dawl biex idawwal il-ġnus u l-glorja tal-poplu tiegħek Iżrael. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San-Luqa. Wara li għalqilhom iż-żmien għal purifikazzjoni tagħhom skont il-liġi ta' Mosè, ħadu lil Ġesu Ġerusalemm biex jippreżentawh lill-mulej kif hemm miktub fil-liġi tal-mulej. Kull tifel li jitwielet l-ewwel jiġi ikkonsagrat lill-mulej. U biex joffru b'sagrifiċċju pargamiem jew żewġ bċiċen kif jingħad ukoll fil-liġi tal-mulej. F'Ġerusalem kien hemm wieħed jismu Xmun, raġel ġust u twajjeb li kien jistenna l-faraġġ ta' Iżrael u li kellu l-Ispirtu Santu fuqu. L-Ispirtu Santu kien nebħu li ma kienx se jara il-mewt qabel ma jara il-Messija tal-mulej. Mela mar fit-tempju inqanqal mill-Ispirtu u xħin il-ġenituri daħlu bit-tarbija Ġesu biex jagħmlulu dak li kienet trid il-liġi. Huwa laqgħu fuq dirajh, birek lill-Alla u qal: Issa Osit, tista' tħalli l-qaddej tiegħek imur fis-sliem skont kelmtek. Għaliex għajnej jaraw is-salvazzjoni tiegħek li jint ħejjejt tal-popli kollha, dawl biex idawwal il-ġnus u glorja tal-poplu tiegħek Iżrael. Missieru u ommu baqgħu mistaġba b'dak li kien qiegħed jingħad fuqu. Xmun berikom u qal lill-ommu Marija: Ara, dan se jġib il-waqa u l-qawmien ta' ħafna f'Iżrael, se jkun sinjal li jmeruh, u inti wkoll sejf jinfidlek ruħek biex jinkixfu il-ħsibijiet moħbija fil-qlub ta' ħafna. Il-kelma tal-mulej. Xi fisser il-preżentazzjoni? Preżentazzjoni tfisser biss li dik it-tarbija hija rigal mhijiex tiegħek. Li l-ħajja ta' dik it-tarbija ma ħlaqtix int, imma ġejja minn Alla. U l-ħajja ta' Alla tidher fil-ħajja tat-tarbija tiegħek. Dan hu li kien ifisser u tfisser il-preżentazzjoni. Ikun ikkonsagrat lill-mulej. Il-kelma ikkonsagrat tfisser jappartieni lill-mulej u ta' Alla. Fatti il-ġenituri kellhom joffru sagrifiċċju. Is-sagrifiċċju x'kien ifisser? Li jien isni qiegħed inħallas qed nirringrazzjak ta' dak li inti tajtni. Huwa ġest simboliku għaliex x'inhuma pargamiem għal ħdejn tarbija. U dan il-ġest jiena jfakkarni f'ġest li qed niltaqgħu miegħu bħalissa, ġest ta' sew sabiħ. Aħna għandna l-mentalità u xi ħaġa sabiħa li meta naqgħu xi grazzja mingħand il-mulej niġu nirringrazzjawh u jekk toqgħodu attenti anke noffru xi offerta. Mhux għax indejn inħallsu ħadd minna ma jista' jħallas għal tant grazzi li l-mulej jagħtik. Ejjew nkunu biss konxi ta' ħaġa waħda.
Min hawn ftit ieħor se niftħu jdejna, nilqgħu jdejna biex nitqarblu. Għad irriflettejt li dik hija grazzja ta' Alla. Jew nippreżenta idi għax naħseb li jien għandi dritt għad qarbina. Kull tqarbina eżjes huwa don ta' Alla. U għal kull tqarbina jien jeħtieġ li nirringrazzja lil Alla li joġbu isir ħobs biex jien ngħix bih. Aw xi ħadd minna li għandu dritt għal maħfra ta' dnubietu. Imma Alla xi ħobbni jibqa' jaħfir li dejjem. Qed ngħid biss ġesti tant żgħar li nagħmluhom ta' kuljum, drajnihom imma forsi maħniex rikonoxxenti biżżejjed lejn dak li l-mulej Alla jagħtina. Dal-aħħar iltqajtek ma' hawn familji Indjani li jaħdmu hawn fostna, li jaħdmu fl-isptarijiet tagħna, fil-ħwienet tagħna. U dal-aħħar ġiet familja u ġiet basket kollu ikel. U qalt li Fader, aħna bħala familja għadna kemm irċivejna grazzja mingħand il-Madonna. Għati dan il-basket hawn ikla sħiħa lil xi familja fqira. Dan qed nagħmluh b'ringrazzjament. Kemm talima sabiħa eżjes. Ejjew aħna nkomplu nikbru fir-rikonoxxenza tagħna lejn dak kollu li Alla jagħtina. Alla jagħtijuli biex jien ninqeda bih u nerġa' nagħtijulu. F'ġesti ta' karità, f'ġesti ta' imħabba. Għalhekk anke kif qrajna fl-ewwel ittra ta' San Ġwan jgħid ċaru tont, min jobot il-ħoħ ifisser li għadu fid-dlam, ifisser li l-Ġesu għadu ma raħx. Imma min jagħmel ġesti ta' mħabba, ġesti ta' karità, x'ifisser? Ifisser li dawk l-emejjel tiegħek huma imdawlin bil-grazzja ta' Alla. Kuti eżjes jum ġdid feċċalina ejjew il-koll naduraw il-preżenza tal-mulej fostna bid-dawl ġdid li huwa ġabbilna billi narfu nilqgħuh fost ħudna. Nitolbu biex l-insara jgħixu b'impenn il-kmandament tal-imħabba u jikbru fil-fidi tagħhom fi Kristu. Nitolbu biex il-bnedmin li jgħixu fid-dlam tal-egoizmu, tal-mibeda, tar-reba, jiġu mirbuħa u imdawla mid-dawl tal-miġja ta' Kristu, il-prinċep ta' sliem u l-paċi. Nitolbu għal-familji kollha, partikolarment l-ommijiet, biex huma wkoll iħossu u japprezzaw id-don ta' uliet, ta' trabi li qegħdin iġorru fil-ġuf bħala don u rigal ta' Alla lilhom u lill-familja tagħhom. Nitolbuk mulej biex minn dan is-santwarju għażiż ta' Ommok Marija tkompli tbierek u tqaddes il-familji kollha tagħna. Nitolbu kif nagħmlu dejjem għall-morda, kemm il-bieraħ u anke dalgħodu kmieni, forsi ħafna minnkom smajtu wkoll, irċivejt numru ta' rikjesti biex nitolbu għal Dr. Carvania. Bieraħ kellu inċident ta' traffiku, dan it-tabib huwa l-fundatur ta' Puttino Kers
u li tant en familji li jolidhom kienu mill-qutin mill-marda tal-kanser. Jew għalhekk nżommu aħna wkoll fit-talb tagħna biex il-mulej jieqaf miegħu mat-tobba li qegħdin iduru bih u mal-familjari kollha tiegħu. Nitolbu. Fiskiet inresqu it-talbiet personali tagħna. Missier Qaddis ibnek Ġesu Kristu ġi jżurna fil-ħniena kbira tiegħek. Enna ħalli ngħixu il-kmandamenti tal-imħabba u nimxu għad-dawl tal-miġja tiegħek. Int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Alleluja, alleluja, twilet il-Messija. Alleluja, alleluja, twilet il-Messija. Ismewiet jixdu l-kobor bil-ħnina, tal-mulej li sar bħalna l-bnedmin. Alleluja, alleluja, twilet il-Messija. Klimna jxandar is-seb tal-latana, lubna jroddu bil-ferħ imaw ħajr. Alleluja, alleluja, twilet il-Messija. Jitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Ilqamu lej dawn l-offerti tagħna li bihom nagħmlu miegħek bidla glorjuża, għax waqt li aħna nofrulek mill-frott li tajtna, inti tatina lilek innifsek bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom, nerfgħu qlubna il fuq, niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb raġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Għax bil-misteru tal-verb magħmul bniedem rajna dawl ġdid mid-dija tiegħek, hekk li aħna u narfu lill-Alla f'sura li naraw, bih ninbidlu biex inħobbu dak li issa ma narawx. Għalhekk mal-anġli u l-arkanġli, mat-troni u mad-dominazzjonijiet, mal-qtajja kollha tal-eżerċ tas-sema, intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda Qaddis, Qaddis, Qaddis. Mulej Alla tal-eżerċti, smewitu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, u sanna fl-ola tas-smewijiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej, u sanna fil-oli tas-smewijiet. Qaddis tas-sew int mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal ħobs radd il-ħajr qasam tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara li klaħa l-kalċi reġa' radd il-ħajr tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċ ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' dejjem, id-dem li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi.
danu il-misteru tal-fidi inħabbru l-mewt tiegħek mulej. Għalhekk aħna nagħmlu dan, tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidina Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċa tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Mitċo kontana nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxarda mad-dinja kollha u taf l-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-Isqfijiet u l-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-qaddej tiegħek Ġiġi u l-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, ma' San Giuseppe, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bent Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritient kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrilna dnubietna, bħalma naħfru lil minuħati għalina. U la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem midnub, imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem nagħtikom isliem tiegħi la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidej tal-Knisja tiegħek. Għatija sliem u laqda li jint trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja ħen jendawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. O Ġesu ħelwa tarbija, ejja twilet ġewwa fija. Ġesu tfajjel frott li mħabba, twilet f'qalbi miegħi trabba. O Ġesu ħelwa tarbija, ejja twilet ġewwa fija. Ġesu tfajjel frott li mħabba, twilet f'qalbi miegħi trabba.
Oreħelu tal-imħabba il-qalb tiegħi bik tixxabba ejja u Alla f'eddej tiegħi jistrif qalbi jotmi jiej. O Ġesu ħelwa tarbija ejja twieled ġewwa fija Ġesu tfajjel frott li mħabba twieled f'qalbi miegħi trabba. Kemm jintħelu Ġesu tiegħi, kemm nixtieq inħadnek miegħi, ħarstek ħelwa tihdi bdija li l-qalb tiegħi b'ferħ timlija. O Ġesu ħelwa tarbija ejja twieled ġewwa fija Ġesu tfajjel frott li mħabba twieled f'qalbi miegħi trabba. Nitolbu. Atina nitolbuk o Alla li tista' kollox li ħajjitna titwettaq dejjem iżjed bis-saħħa tal-misteri qaddisa li jiċċelebrajna bi Kristus Siedna. Ngħidu t-tliet Ava Marijiet l-Omna Marija u npoġġu taħt il-ħarsin tagħha lill-morda tagħna, partikolarment kif qedtilkom ukoll niftakru f'talba speċjali għal Dr. Viktor Kalvanja. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Ninni la tibki xisjet, ninni Ġesu bandi. Ħalina l-biki, għaxana nidibbi.
ala